Il-poplu Malti Wawċi bla dubju huwa poplu li jħobb isifer speċjalment iż-żgħażagħ. Iżda, fid-dawl tal-attakki terroristiċi fi Brussell, il-Maltin qed jibżgħu jsifru, aħna ġejna l-belt biex naraw x'jaħsbu l-Maltin fuq is-safar issa wara l-attakki fi Brussell. Xi ftit jew wisq attakki terroristiċi fi bliet Ewropej se jaffettwaw lill-kontinent u hemm min jargumenta li dan jista' jkollu impatt fuq it-turiżmu. Dan anki għaliex l-attakki fi Brussell ġraw f'ajruport. Brussell hija wkoll belt li tara ħafna Maltin, il-maġġoranza fuq xogħol għalkemm hemm min jitlaq għal xi btala wkoll. Fit-toroq tal-Belt Valletta tkellimna mal-pubbliku u staqsejna jekk dak li seħħ u x'se jbiddel il-pjanijiet tagħhom brabta ma' xi safra li setgħu kienu qed jorganizzaw. Ma kunx isifar jitħajjar l-ewwel darba naħseb ukoll jibżana. Ma tantx naħseb li nagħmilhax hemm dik il-ċertu biża wkoll x'hekk. Nibża bħalissa bis-sitwazzjoni li għaddejjin fiha. Daw l-attakki fimni mhux xi ħaġa li tabbuża. Le ħabba daw l-attakki u fis-sens minn timkien sejf da żmien għax ma tafx min ikun hemm, ma tafx se jiġri. Isek żomm naqra pass lura hu. Akku kienet is-sitwazzjoni normali bħal qabel mhux se nagħti każ naqbad imur. Xi naqra jew ftit taffettwak. Biss il-biċċa xogħol hija din illi dal-affarijiet jistgħu jkunu illi toħroġ mill-bib ta' barra u ssibhom. Allura jekk inti ħataqta' qalbek, jekk inti ħataqta' qalbek milli ssifer, tista' toqgħod id-dar. Oħrajn jaħsbu li jekk ikun hemm impatt dan ikun biss wieħed temporanju għax ma tistax tgħix qisek f'ħabs għal dejjem. Ifhem jista' jkun forsi jonqsu għal perjodu żgħir, ma mbagħad naħseb jiena ma jħallihomx li jkunu marbutin magħha once li jgħaddi l-perjodu naħseb kulħadd jerġa' jibda jixtri. I mean, life has to continue.